Merħba għalaj li trid din il-ġimgħa li btimma 4 titfal. Ken, timmaġinak tgħix xi pjaneta oħra jew le? Tnit floatja. Kif timmaġinak jiġifieri? Upside down. Ġieni smajtu bl-aljeni min jemmen fihom. Jien l-aljeni nimmaġinhom kollhom il-vettura tagħhom isa dawk il-UFOs jkunu mimlijin bit-sokkor minn ġewwa. U għaliex bit-sokkor? Ħalli jkunu tajbin. Evidenza konkreta ta' ħajja barra d-dinja tagħna sissa m'hemmx, però qed ikomplu jfittxu. Għandi kuriżità issa għax qed jifittxu xi ħaġa. Jiena kont vera mort ħażin fl-eżami, imbagħad sena l-oħra kont vera mort tajjeb għax tinkajt u ħdimt ħafna. Wow! Nistudja t-trumbetta mal-banda ta' San Bastian, mhux ta' San George. Rajtu?